L-aħbar li s-Santa Sede fejn ikkonfermat b'mod uffiċjali li l-Papa Franġisku mistenni jżur il-Gżejjer Maltin f'April li ġej intlaqet b'mod tajjeb ħafna. Momenti wara li fil-Quddiesa Pontifikali fil-Knisja dedikata li San Pawnaw Fragut ħabret l-aħbar bosta kienu dawk li jesprimew l-entużjasmu tagħhom għal din iż-żjara tant sinifikanti għal pajjiżna. Fost dawk li tkellmu magħna kien hemm l-Ambaxxatur Malti għal Vatikan Frank Zammit e kif tenna li din it-ħabbira mistennija ġib sensazzjoni ta' ferħ għall-poplu Malti. Hija sensazzjoni ta' ferħ kbir li l-Kap tal-Knisja Kattolika jażel li jiġi fil-pajjiż tagħna. Huwa mument ta' festa u li jiġi paqda u li jiġi brillu u ferħ. Oħrajn qalulna kif din l-aħbar kienet mistennija wara li żjara kienet posposta sentejn ilu minħabba l-imxija. Ma żmien tajb u about time li jiġi papa ieħor. Speċjalment dal-ġdid, Francesco. Nistennew il-Papa ħaġa sabiħa li ora nara bil-visita tiegħu. Dejjem sabiħu li jiġi iżurna. Ferħana ħafna. Għaliex ferħana? Għax il-kap tal-Knisja hu. Ferħana ħafna, da vera Papa jogħġobni ħafna. Xira u li jarġa jiġi jarana. Papa Franġisku mistenni jżur Malta bejn it-2 u 3 ta' April. Fi żjara tiegħu huwa se jkun qed iżur il-Belt Valletta, ir-Rabat, il-Furjana, ħalfar u l-Gżira Awċija. Din se tkun ir-raba' żjara uffiċjali ta' kap tal-Knisja f'pajjiżna wara li l-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni żar Malta fl-1990 u fl-2001 u s-suċċessur tiegħu il-Papa Benedittu 16 żar Malta fl-2010.